Stħarriġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar id-dħul u l-livell tal-għajxin tal-Maltin juri li d-dħul kollu tal-popolazzjoni tagħna 3 snin ilu kienet ta' 3 biljun euro u nofs. Dan jagħti dħul minn ras għal ras ta' 60 euro kuljum. Iżda dan id-dħul jeżisti biss fl-istatistika għax fil-fatt hemm min qed jaqlaq iżjed minn 60 euro kuljum u hemm ħafna li qed jaqlgħu ferm anqas. Waħda minn kull 5 familji Maltin u Għawċin għandha dħul ta' anqas minn 30 euro kuljum. Kif mistenni li stħarriġ juri li l-ogħla dħul huwa fejn hemm persuna jew persuni jaħdmu u l-inqas dħul u fejn hemm l-anzjani u persuni bla xogħol. 3/4 tal-familji tagħna jgħixu mix-xogħol tagħhom jew billi jaħdmu ma' oħrajn jew billi jaħdmu għal rashom. Ħafna minn dawk li għandhom id-djar tagħhom aktarx li għandhom dħul ta' madwar 60 euro kuljum, waqt li dawk li jgħixu fil-kera jew f'dar tal-gvern idaħħlu madwar 40 euro kuljum. Familji bit-tfal għandhom dħul medju ta' madwar 25,000 euro fis-sena jew kważi 70 euro kuljum. Iżda dan u dħul medju maħdum fl-istatistika minn ras għal ras. Iżda huwa biss fl-istatistika li dħul jitqassam hekk għax fil-fatt hemm min għandu dħul ogħla u ħafna għandhom dħul iżjed baxx. Id-dħul tal-familji fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż huwa ogħla minn dak tan-naħa t'isfel ta' Malta.